Insellmilkom. Illum it-tnejn 24 ta' Mejju il-Knisja tfakkar lil Marija u xbija tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. It-tifkira tal-lum tenfasizza l-verità li l-Verġin Imbierika mhijiex biss Omm Ġesu imma wkoll Omm il-Knisja, l-Omm tagħna lkoll. Marija qiegħa magħna f'kull mument ta' ħajjitna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Marija, Omm u xbija tal-Knisja. Lura la hija Omm u xbija tal-Knisja, hija Omm kull wieħed u waħda minnha u xbija ta' kif għandna nkunu aħna lkoll. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nis'al Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt birjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla Missier ħniena ibnek il-waħdini fuq is-salib tagħna lill-Ommu il-Verġni Mqazza Marija bħala Ommna. Amen nitolbuk li bil-għajnuna tal-imħabba tagħha il-Knisja tiegħek jew tifraħ bil-qdussija ta' wlieda tiġbor dejjem fi ħdana l-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt. Xejn daħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tumas, Bartolomew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-Imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U maqudin qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Omm Ġesu u ma' Ħutu. Il-kelma tal-Mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek o belt ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek o belt ta' Alla. Il-Mulej benna lil Sijon fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-amajjar kollha ta' Ġakob. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek o belt ta' Alla. O belt ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u dwar Sijon jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha. U Alla l-għol innifsu jwettaqa f'posta flimkien ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek o belt ta' Alla. Jikteb il-Mulej fil-ktieb tal-popli dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu dawk kollha li għamru fik.
Flimkien ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. O Verġini ħinja li nissilt lil-mulej, o minn birka tal-Knisja li tqawwi fina l-Ispirtu tal-iben tiegħek Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien kien hemm wieqef waħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħad għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal għandi laġġ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall u ma xarbu sponża bil-ħall u waħluha ma' qasba tal-issopu u risqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħall qal kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rattruħu. Billi kien jum it-ħejja tal-għid il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-ġisma jibqgħu fuq is-salib għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U tassew f'waqtu li l-għada tal-ċelebrazzjoni ta' Għid il-50, il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' Marija, u xbija tal-Knisja. Hawnhekk dawn iż-żewġ siltiet mit-Testament il-Ġdid juruna b'mod sabiħ ħafna kif Marija hija u xbija tal-Knisja. Għandna is-silta mill-Evanġelju skont San Ġwan fejn Ġesu qiegħed fuq is-salib u hemm Marija ommu li takkumpanjah sal-aħħar. U fost l-aħħar kelmiet li jgħid Ġesu jgħid lil Marija hawn u ibnek u lil Ġwanni hawn ommok biex jagħti l-ommu lilna l-koll. Meta naqraw hawnhekk li Ġwanni minn dak il-ħin ħada għandu, ma ħadix biex tkun tiegħu biss, imma ħada biex tkun dawk kollha li jemmnu f'Ġesu. U għalhekk minn hemmhekk il-Knisja. Bad narawha wkoll din is-silta fl-Atti tal-Apostli meta hi miġbura flimkien mal-Apostli. Għaw isimhom wieħed, mbagħad jgħidlek kienu miġbura qalb waħda flimkien ma' Marija Ġesu jitolbu flimkien. Marija mill-bidu hija li takkumpanja lill-Knisja. U bħalma għamlet sa mill-bidu, hekk għamlet tul l-istorja tal-umanità. Għalhekk dejjem hemm din ir-rabta ma'
Marija li hija il-Knisja u aħna ngħidula tant spiss Marija Santisma urina li inti omna. U hi turina tassew dan bil-qalb. Hija l-Omm li lilna membri tal-Knisja tatina l-aqwa parir. L-aħħar kliem li nsibu li qalet Marija fl-Evanġelju huwa proprju dak li qalet fil-tiċ ta' Kana. Meta l-inqaddejja qaltilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. U jfisser Ġesu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Dan huwa l-aqwa parir li ma jgħodx biss għall-qaddejja dikinhar imma jgħod għalina dejjem. Namlu dak li jgħidilna hu turina lil Ġesu bħal-Omm il-Knisja biex namlu dak li jgħidilna hu. U kliem li jaqbel ma dak li jgħixet sa mill-bidu meta li l-Anġlu Gabriel qatlu isir minni skont kelmtek u li jaqbel ukoll ma' mumenti oħra fil-Vanġelu meta naraw pereżempju leħen il-missier fuq it-Tabor jgħid fuq Ġesu dan hu ibni l-Ażiż isimhu lilu. Dan hu il-parir li tatina dik li nsejħula fil-letanija Omm tal-parir it-tajjeb. Marija hija wkoll ġbija taf kif għandna ngħixu aħna. Turina meta nħarsu leha aħna bħala membri tal-Knisja kif għandna ngħixu. U tant ċirkustanzi fl-Evanġelju li juruna jekk naħsbu ftit fihom kif għandha tkun il-ħajja tagħna. Marija r-rabta tagħha mal-kelma ta' Alla, l-imħabba kbira tagħha li trid taqsamha mal-oħrajn, l-umiltà tagħha, il-kura ta' bina, is-sensitività tagħha, il-fedeltà tagħha sal-aħħar. U anki turina Marija lilna l-Knisja kif għandu tkun it-talb tagħna. Marija li t-talb tagħha huwa talb ta' tifħir, ta' ringrazzjament, ta' kontemplazzjoni u anki ta' interċessjoni. U llum xtaqt li nsellmu lil Marija, Omm u ġbija tal-Knisja, bit-talba sabiħa li ħafna minna jafuha, il-memorare. Hija talba illi kultant hija attribwita li San Bernard ta' Clairvaux, ma fil-fatt jgħidu li ma kienx hu illi kitibha, imma li saret popolari fis-seklu 17 minn saċerdot Claude Bernard. Da saċerdot kien jaħdem ħafna fost il-fqar u l-priġunieri u kien jagħtihom din it-talba u għamel ħafna ġid permezz ta' din it-talba li baqgħet imbagħad tant magħrufa fil-Knisja u hija talba tant għażiża u sabiħa. U għalhekk nistedinkom illi ngħiduha flimkien ħafna minna żgur li jafu anki bl-amment dit-talba. Ftakar ja li żied ħanina Omm u Verġni Marija li qatt ma nstema' fid-dinja li xi ħadd intefa' taħt il-ħarsien tiegħek, talbek l-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imqanqal minn dan il-ħsieb għal għandek niġri ja Verġni u Omm tiegħi, għandek niġi quddiemek noqgħod midneb u niedem. Ja Omm li benta Alla magħmul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi iżda smani u weġibni. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna dejjem inħarsu lejn Marija, Ommok bħala Ommna, Omm tagħna membri tal-Knisja u fiha naraw ukoll ġbija ta' dak li għandna nkunu u kif għandna ngħixu ħajjitna nitolbu. Smana nitolbuk mulej.
Għati Mulej l-għajnuna tiegħek il-morda kollha fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu mod speċjali anke l-persuna li għandha operazzjoni serja u anki għal min jinsab għadha kritika. Nitolbu mhux il-Mulej iħarishom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li qegħdin jaqdu b'servizz lil morda, speċjalment anki matul dan iż-żmien ta' pandemija, għat-tobba, għall-infermiera, l-ispiżjara dawk kollha anki li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u nies oħra li qegħdin jagħmlu ħilithom biex jgħinu lil morda nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex dejjem nozzu u nħarsu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha f'kull waqt tagħha nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex tilqa' fiħdanek il-dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nresqulek dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Omna Marija slima lik, Marija, bi grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir għall-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerti tagħna u bdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fl-opra tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżżu ħajr il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Int ħarist lill-Verġin Mqazza Marija minn kull teba tad-dnub tan-nisel. Żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek u ħajjejta biex ikun jixirqilha tkun omm ibnek. Fiha wrejt il-bidu tal-Knisja l-għerusa tiegħu sabiħa bla tikmix u bla teba. Il-Verġin l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek, il-ħaruf bla ħtija li jneħħi d-dnubiet tagħna. Inti ħtarta fost kulħadd biex tkun l-avukata tagħna quddiemek u tajta lill-poplu tiegħek bħala xempju ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu maqtija tal-anġli f'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej intelajn ta' kull qdusija. Għantes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħi bagħti ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, Affrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija Verġni u Omm tallem il-bxarat tajba li ġnus kollha u timla l-art bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsentraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, d-daħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żul il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżina ta' kull-jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina la daħannix fit tiġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżina ta' kull-jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina la daħannix fit tiġrib izdeħlisna mid-deni, amen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobiet ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżina ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna pa' minn affru minnu ħati għalina la daħannix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobiet ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem. 7 fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżinat kull-jum għatina l-lum frinna d-nubietna pa' minafru minnu għati għalina. Daħannix fit tiġrib iżda l-isna mid-deni amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosta nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenerer weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, opija u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżinata kull-jum għatina l-lum frinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina la daħannix fit tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fosti nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat l-palina mitimbin, issa fissija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Eternalla. Enna lina. Ibn Alla li frejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om plateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal.
itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kiwba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jissoq ilna dak li wedna Kristu. għatilin għaddeja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern nix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġeru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nixtieq ninfurmakom li għada t-tlieta fil-5:30 ta' filgħaxija fuq TVM2 se tixxandar il-qudiesa ta' kuljum mill-Kurja tal-Arċisqof u fis-6 ninaqdu mas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fejn l-Isqfijiet Maltin se jitolbu ir-Rużarju. Din tagħmel parti mill-katina ta' talb li nieda l-Papa Franġisku biex fix-xahar Marjan ta' Mejju il-Knisja kollha tingħaqad fit-talb lill-Omna Marija għat-tmiem tal-pandemija li issa ilha aktar minn sena u nofs tafas fuq id-dinja kollha. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Grazzi u l-ġimgħa tajba.